Jien minn dejjem kien ta' għal dis-sena, ġifieri ma kienx beħsib nitgħallem l-iskola, għalkemm l-iskola hija tajba. Sibi ngħaddu fil-ippoteka ta' għall-papa u aħna daħlejn. Nara x'inhu jagħmel b'dik il-ġurnata u jgħidilna morru għamlu homework, ħalli tagħmel l-iskola. Ngħidu iva, u aħna daħlejn lejn id-dar għax kienet tinfet il-bottega ma' d-dar, kienna naħdu l-nitfa tafal, jien ħija ta' kabli Mario, u nikpotelajn il-fokal ġaddar. Għambat ma fuq ma nagħmlu homework, nitlu taħt is-sodda u nkunu nagħmlu l-pasturi. Dak kien il-bidu tal-karriera fl-arti ta' Michael Camilleri Kawki aktar minn 60 sena ilu. Illum artist u skultur veteran li x-xogħlijiet tiegħu iżejnu diversi knejjes u armar ta' festi f'Għawdex, Malta u barra. Kummissjoni wara oħra ta' xogħol u materjali differenti li ħarġu minn idejh. Is-sena għaddija wkoll lill-ibnu Adonai. Fost ix-xogħlijiet tiegħu f'Għawdex snin ta' ħidma ta' skultura fil-ġebla fis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu, l-istatwa titolari tal-Asri, diversi statwi tal-injam mis-set tal-ġimgħa l-kbira tal-Bażilika ta' San George fir-Rabat. Il-Gozo Arts Weekend mill-ġimgħa sal-ħadd li ġej ser ikun iddedikat għax-xogħlijiet ta' Michael Camilleri Kawki. F'dawn it-tletiem ser ikun hemm wirja ta' xogħlijiet tiegħu fil-Kunvent ta' Sant Wistin fir-Rabat. Knejjes b'xogħlijiet tiegħu ser ikunu miftuħa mal-ġurnata u l-pubbliku jista' jiltaqa' wiċċ in wiċċ mas-Sur Camilleri Kawki is-Sibt filgħodu fil-Bażilika tan-Nadur u l-Ħadd filgħodu fil-Bażilika ta' San George fir-Rabat. L-lun, nisoħallalla għandi fuq is-sabajn, bħalma jgħid il-proverbju, taf kam tkun taf, għadek ma taf xejn. F'dan l-affarijiet għadek l-art, bħal għandek taraċ twil, dejjem tira tarġa wara oħra, dejjem titgħallem.